Xi qabelkom ħalli Merħba għal Shooter, il-programm żgħir illi fih karattru kbir imma. U nixtieq hawnhekk infakkarkom li jekk taraw xi ħaġa u tixtiequ ninvestigawha, hemmhekk huwa fejn tibatunna. U narġa' nfakkarkom huwa żmien il-miliet ħafna min-nies qegħdin iżejnu u aħna għandna l-kompetizzjoni tat-tiżjin. Ibatunna ir-ritratti fuq l-istess email bit-tiżjin ta' ġewwa jew ta' barra għax tistgħu tilfu. Wow, min żejjen għax merba tidjar. Imma morru lej ta' għali tafu li ġejja din il-konferenza insomma għaddejja l-OSC u minħabba fiha din il-konferenza l-businesses tal-inħawi kellhom jalqu fosthom it-24-hour gym. U għaw in-nies qed jiddaw ta'. U fil-fatt għandna kollegament dirett ma' wieħed li ġie effettwat dan huwa bniedem il-24-hour gym jużaħ kważi 24 hours imtaċċat, mibni, skultura għara daċi. Aw, sieħbi, all right. Insomma ta' mela jenna fordja ma mmurx il-ġim, jew ġisem bħal dan 3 ijiem ma mmurx 3 ijiem minni men. Ifem, bġismek mux li tant tider li tmur il-ġim, b'rinkulat kollox. Ma dak xi tajt inti għandin nisa jiġġennu warajja. Ifem, kieku jena mara nġennen imma f'sens ieħor x'intinżalija, kemm ma insomma, Għallini menna xi tikolli nagħmel l-eżerċizzju bl-insib id-dar. Bl-insib. Qed ninduna jien hemm x'għandek dik x'inhi għasfur. Asfura. Asfura, ma dik mhux tqila Le, pregnant. Allura tqila. Set nifhem, ġifieri inti qed għandha l-lejla ħalli għax vojtaġni dejjem. Allura qed immissjaħ mal-ġim? Ħafna. Eżempju, qabel konna mill-treadmill, issa tikolli nagħmlu d-dar sewwa fit-tarax tal-komuni. U għandi l-ġara. Tajċ kemm għajtet miegħi. Jizom biex nifhem, inti qed titlaw tinżel it-tarax tal-komun u hija daw jista' jgħidu paċenzja wkoll jafu li l-ġim magħluq Taf li ekket iju tajjat miegħi fl-4 ta' filgħodu. Fl-4 ta' filgħodu. Iżomm, inti bdejt titlaw tinżel fl-4 ta' filgħodu? Ejja. Tu għana raġun. U di oħra, qed tkolli nagħmel workout id-dar waħdi b'xi dwejja qabel kont nagħmel mal-mara. Ma miżewweġ. Le, mhux workout mal-mara tiegħi, mal-mara ta' ħadd ieħor. Ejwa, ta'. U jalla il-situazzjoni titranġa ħalli ma jkunniex nis bħal dal-imqaċċat illi ibati f'daru ejja solvu malaj. Tal-inna kas fuq triq u tabella partikolari u aħna ħsibna biex ninvestigaw u fil-fatt badna l-Anna Bonanna tagħna Anna Bananna biex nitħawwel u batnija fuq il-post. Kif aħna shooters jiena Anna Bananna u ninsab ġewwa ħal tarxin triq Mary Carter. Ħallejt il-karozza ftit żgħira quddiem garax għax ma sajtx insib nipparkja ma ħallejtlu n-number. Tajjeb. Number ma ħallejtlux tiegħi, ovvjament ħalli ma joqgħodx idejja għalili waqt li qegħdin filming. Inkomplu. Le tagħmlux bħala. Ninsab propju fuq il-post fejn verament seħ inċident gravi. Seħ jew ma seħx. Għadu ma seħx imma minn hawn ftit ieħor ser isir inċident fejn se jkollha bżonn tidħol l-ambulanza. Spjegala kif tista' tiġri din il-biċċa tax-xogħol. Hawnhekk fejn ninsab jiena kien hemm xi ġenju li ddeċieda li jweħħel din it-tabella li tajt li tista' tinqala f'każ ta' emerġenza. Però aħna xettiċi ħafna fuqha u anke n-nies tal-madwar fejn tkellmu u lmentaw mal-awtoritajiet minħabba din it-tabella. Ifhem, hekk imwaħla bis-sement tagħmel bla sens żgur jien naħseb jiena. Għax m'intix taqlaħħa żgur jiena u naħseb laqas daw żewġ kolonni ma jinqalawx. Fil-fatt jekk Alla ħares qatt ikun għaddej xi ħadd u jaqa' u jmut. Int sparajtlu. Aċċident. Issa se nkunu qegħdin naraw flimkien kemm hu faċli biex titneħħa din it-tabella f'każ ta' emerġenza u ta' aċċidenti fejn ikun hemm bżonn tidħol l-ambulanza. U jien nista' nikkonfermalkom li din it-tabella u l-arbli li hawn ma' ġenba fl-ebda mod ta' inċident ma jistgħu jiċċaqalqu għalhekk nitlob ġentilment lill-awtoritajiet ikkonċernati biex ineħħu din tabella minn nofs. Jiena Anna Bananna u dak kien kollox għalikom illum. Lura l-linja lilkom fl-studios. U dik kienet il-ġurnalista minn kanqa terrorista, Anna Bananna tagħna u jekk għandkom iktar każijiet ibatuhomna ħannibatuha tinvestigaw.
U aħbar li forsi mhux daqshekk pjaċevoli imma naqqasna ħafna l-esportazzjoni ta' ton tajjeb bl-40%. Għanejna, u daqshekk ħanibqgħu ngħidula tuna, imma se nibdew ngħidula seħtuna! Morru le ma seħtuna ngħidu l-vujtaġġ. Ċaw għalikom, ċaw!